F'intervista fuq ir-radju tal-Knisja, Bernard Grech kompla jipprova jġaħġaħ ir-riżultat elettorali li kiseb il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan f'tentattiv li jibqa' jidher bħala kabdenju li jmexxi lill-Partit Nazzjonalista, speċjalment quddiem il-konferma li qed jaffaċċja fil-Kunsill Ġenerali tal-istess partit. Mistoqsi dwar ir-riżultat elettorali, Bernard Grech tenna li jħoss li bih fit-tmum il-Partit Nazzjonalista għamel ħafna. Inħoss illi għamilna ħafna bil-ħidma ta' kulħadd, però żgur anke bit-tmexxija tiegħi. Bernard Grech xejn ukoll għajdut li l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola tista' toħodlu postu malli jispiċċa t-terminu tagħha bħala l-President tal-Parlament Ewropew. Jkun hemm min ikun hemm kap tal-Partit Nazzjonalista fil-futur jekk ikun immedjat, anke jekk mhux immedjat, xejn mu ħajsir perfett waħdu għax inbidel il-kap biss. Minkejja ħafna pompa ta' Bernard Grech fuq l-importanza tat-tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista huwa rrimarka wkoll li jixtieq ikompli juża lid-deputati nazzjonalisti bħal Chris Said u Mario De Marco li tħallew barra mix-shadow cabinet tiegħu. Se jkunu mitlubin jagħmlu għadhom xorta parti mill-options li jien nixtieq nuża biex il-partit jimxi l-qudiem. Bernard Grech ħareġ wkoll għal Christian Pereġin minkejja il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista kienet mifnija żbalji u kontradizzjonijiet fosthom fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista, manifest li kien hemm 6 verżjonijiet tiegħu u li kienu mifniji żbalji u għedi ripetuti. Fil-kampanja illi jiena fdajtlu naħseb illi għamel xogħol tajjeb ħafna bil-limitazzjonijiet kollha tagħna. U b'referenza għal dak li rrapportat li kellu paga tal-fuq minn 60,000 euro u li għalih hemm rabja kbira fid-Dar Ċentrali, Bernard Grech qal li ma jeskludix li jerġa' jkun impjegat tal-Partit Nazzjonalista. Għadu jikkontribwixxi b'modi illi nkun qed nitlob jiena jew ndiskuti jew nħabbat xi ideat jew jekk kun hemm bżonn anke nafdalu xi task partikolari. Żgur li Chris Pereġin huwa persuna li għandu ħafna x'joffri u tfadallu ħafna x'joffri kien pajjiż impjegat. Bħalissa le mhuwiex impjegat. Hemm ċans li jkun? Ma neskludi xejn. Hekk kif l-intervista kienet irrekordjata l-ġimgħa fil-għaxija, Bernard Grech ħass li għall-aħħar ftit sigħat żmien fejn kandidati interessati kellhom jitfgħu l-espressjoni ta' interess għal kariga ta' kap nazzjonalista, kellu jkompli bil-kampanja tiegħu ta' twerwir, dan fost oħrajn billi qatta parti kbira mill-intervista jitkellem fuq id-dejn tal-Partit Nazzjonalista madankollu mingħajr ma qatt tiġor ir-responsabbilta hu. Kif sar dan id-dejn? Id-dejn sar ftul ta' ħafna snin, tajjeb, li dejjem baqgħet ilha b'mod gradwali. Fost oħrajn kompla jwaħħel fil-medja tal-Partit Nazzjonalista. Il-medja tagħna illi bla dubju għandha l-ispejjeż tagħha irridu naraw kif jonqsu dawk l-ispejjeż. Hawn huwa ta' indikazzjoni oħra li l-ħaddiema tal-partit ser ikollhom iġorru l-pista din il-problema finanzjarja. Kulħadd irid anke japprezza li jista' jkun minn hawn inti jkollok bżonn tmur taħdem hawn. U minn hawn inti jista' jkun għandek bżonn tmur taħdem hemm. Intant biex il-Partit Nazzjonalista joħroġ minn din is-sitwazzjoni finanzjarja mwera, Bernard Grech talab għall-għajnuna tal-poplu. F'Lulju li għadda bdejna skema fejn aħna tajna l-possibilità li dak li jkun jagħmel standing order mal-bank u fil-fatt batna leaflets anke fid-djar biex kull xahar jagħti 5 euro, 10 euro, 20 skont kemm hu komdu, mhux kaħadtu komdu l-istess. Jien se nkun qiegħed nerġa' nsemmiha din ħalli potenzjalment ikun hemm aktar nies li jitħajru jidħlu fiha din.